Fix-xahar ta' Diċembru kulħadd jidħol fl-atmosfera tal-milied u jixtri r-rigali. Aħna llum ġejna f'Taslima sabiex naraw liema rigali huma l-iktar popolari u jekk il-Maltin iħallu għall-aħħar biex jixtru. Għal-wħud ix-xiri tar-rigali ġib miegħu ħin twil ta' pjanar u ħsieb x'għandu x'jixtri l-qraba u l-ħbieb. Oħrajn anke mingħajr ma jridu jispiċċaw iħallu x-xiri tar-rigali għall-aħħar. Mhux dejjem l-istess, nixtri xi affarijiet online ukoll, ġifieri mhux dejjem l-istess. Ifhem, normalment nipplanja minn qabel u nipprova neħles kollha f'ġurnati u forsi darbtejn. Ġieli ġimgħat u ġieli ġranet, ħajtu hekk. Tarak li tħalli għall-aħħar jew tippjana minn qabel? Le, nippjana jisum il-bidu ta' Diċembru lem nibda naħseb għall-rigali tal-milied kollox inqassam lemmu law. Tiħdilna mhux minn taħattieħor. Das mir moment li rigali. U tippruvaw tippjanaw minn qabel jew jispiċċaw tħallu għall-aħħar? Lejl aħħar u lejl aħħar. U tarax xi ħaġa żejda jew hija xi ħaġa li tieħu gost tagħmel u s-sadraj? Le, ma niddejjaqx għax jiena l-għena tiegħi shopping, ġifieri it's something li nkun looking forward għalija iktar minn ġranet oħra. U x'huma l-iktar rigali li tixtri u tħobb tirċievi? Ifhem, nixtri l-bżonnijiet nara xi kollu bżonn ħadd ieħor min ikun ħadd ir-rigali u nixtrihomlu u li nirċievi merħba bieħu. Thank you. Fost l-iktar rigali komuni li l-Maltin jagħtu lill-qrabathom hemm il-ħwejjeġ, il-flus u ġugarelli għat-tfal. Għal-ġranet sħaħ aktar ma jersaq viċin jum il-milied, il-Maltin jerħula l-ħwienet biex jeħilsu kemm jista' jkun rigali f'ħarġa waħda. Xi wħud forsi jħossuha bħala inkonvenjenza li joħorġu jixtru rigali, iżda fl-aħħar mill-aħħar xorta jagħmlu dan mill-qalb u b'mod ġenwin biex jikkuntentaw lil dawk l-aktar qrib tagħhom. Ifhem, nixtri l-bżonnijiet nara xi kollu bżonn ħadd ieħor min ikun ħadd ir-rigali u nixtrihomlu u li nirċievi merħba bieħu. Jiena pereżempju jekk ħanajt għall-ħija, nħobb nara x'għandu bżonn fid-dar u ngħid xrajtlu xi ħaġa d-dar. It-tfal tixilhom toys u dawk jieħdu pjaċiru. Ma mbagħad meta jiġu pereżempju jitfarfru ċertu eta tajt ħaddihom flus f'idejhom għax jisom minn 15 il fuq ikun iridu xi jonfqu. Għax indumu naħsbu u dak ma jħobbx hekk u l-ħor ma jħobbx hekk sakemm tiġi biex tagħżel. Ir-rigal għal min sentuh u x'naħseb illi jkun jogħġbu biex għall-inqas jieħu pjaċiru għax din okkażjoni hekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.